Inawgurat proġett ta' restawru tiswija fil-Busquet fejn tħawlu il-fuq minn 3000 siġra indiġena. Ix-xogħlijiet ta' riġenerazzjoni saru matul dawn l-aħħar 3 snin b'investiment ta' 3 miljun euro minn fondi Ewropej. Il-proġett ħaseb għar-restawr ta' bosta binjiet storiċi f'dan il-bosk li sar mill-Kavallieri ta' San Ġwan sabiex ikollhom post adekwat biex fih ikunu jistgħu jikkaċċjaw. Mark Kosi li mexxa l-proġett ta' restawr qal li tul it-twettiq tal-proġett tħawlu 3300 siġra li nżergħu minn żerrija miġbura minn dan il-bosk. Qal ukoll li tnaddaf il-wied ħalli l-ilma jkun jista' jieħu it-triq naturali tiegħu bil-miżuri kollha sabiex ma tintilifx iżjed ħamrija. Għamilna 22,000 metru kubu ta' ħitan ta' sejjeħ jew sowwejnihom jew rġajna bnejnihom il-ġdid. Għamilna 49 arches. Konna fortunati wkoll li sibna l-pjanti l-oriġinali, allura ħdimna bit-sena u t-teknika ta' żmien il-Kavallieri, ħafna xogħol bl-idej ġifieri, fil-fatt interventions b'makkinarju kważi kien ftit. Dan il-proġett ra l-parteċipazzjoni ta' diversi entitajiet fosthom ta' Nature Trust sabiex ikun żgurat li x-xogħol isir bi professjonalità. Johan Gatt minn Nature Trust Malta jgħid kif dan il-proġett se jibqa' jiġi sostnut u anke se jservi għal ħarġiet edukattivi għat-tfal u l-familji. Però mbagħad hemm tim ta' ħaddiema li jieħdu ħsieb li jissorverjaw li l-post jinżamm kif suppost, jingħata aktar informazzjoni lill pubbliku li jattendi hawnhekk anke f'ċerti festi jew inkella fi żmien tal-weekend biex inkomplu nieħdu ħsieb il-post kif wasal issa fis-sitwazzjoni li nsab fih u ma naqafx ngħid u nirringrazzja x-xogħol metikulus li sar minkejja l-isfidi li kien hemm biex nibżgħu anke l-istess siġar waqt li kellhom bżonn isiru xogħlijiet massiċċi biex isir ċertu ċaqliq ta' terapin u anke ġebel kbir li kellu jinġar. Il-Ministru għall-Ambjent José Herrera faħħar ix-xogħol li sar mill-ħaddiema tad-Direttorat Park filwaqt li qal li għaddej l-aħħar tħejjiet sabiex titwaqqaf l-Aġenzija Ambjent Malta li ser tħares il-postijiet ta' wirt naturali ta' pajjiżna bħalma huwa l-Busquet. Ġranet oħra nagħmel announcement minn se jkun il-Chairman ta' Ambjent Malta. Sa tkun struttura partikolari, però naħseb li Ambjent Malta sa tħalli legat kif pereżempju fil-kultura għandek il-heritage. Heritage Malta ħallit il-legat tagħha. Fl-ambjent u importanti daqs il-wid patronjali u allura għandu jkollu wkoll aġenzija u dipartiment governattiv b'saħħtu biżejjed biex jilqa' l-isfidi kollha li hemm. Ir-restawr li sar fuq il-ġonna u l-wied tal-Busquet bejn ir-Rabat, Ħaddingli u s-Siġġiewi mistenni jkompli fuq wiedien oħra f'pajjiżna.